Fl-editorjal tiegħu The Times jgħid li l-Prim Ministru Lawrence Gonzi qed iħabbat wiċċu ma' dak li possibilment huwa l-aktar mument diffiċli fil-karriera politika tiegħu meta għandu qudiemu it-teddida ta' Franco De Bono u ta' Jeffrey Pulicini Orlando. The Times jgħid li Pulicini Orlando bħala deputat indipendenti minn issa l-qudiem jista' ma jagħtix l-appoġġ tiegħu lill-Gvern fuq kull kwistjoni li ma jaqbilx magħha. Min-naħa l-oħra Franco De Bono diġà qal li mhux lest li jagħti l-appoġġ tiegħu lill-Gvern fil-budget sakemm Austin Gatt jibqa' Ministru. Fi ftit kliem ikompli The Times, il-verità hija li llum il-poter jinsab f'idejn Jeffrey Pulicini Orlando u Franco De Bono u possibilment jingħaqad magħhom Jesmond Mulliet li għadu ma qalx kif se jġib ruħu fil-Parlament. Waqt li fakkar il-Prim Ministru qed jgħid li ħanota u li se jibqa' miex il qudiem, The Times jistaqsi kemm fil-fatt Lawrence Gonzi se jkun kapaċi jimxi l qudiem. Jistaqsi wkoll jekk bħalma ġralu fil-każ ta' żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa u fil-każ tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-Prim Ministru x'qiegħed illum ukoll jaqra ħażin is-sentiment tal-poplu. Lawrence Gonzi qed jibqa' jemmen li jista' jibqa' fil-Gvern sal-aħħar mument, iżda din l-attitudni tista' tagħmel ħsara lill-ekonomija. The Times tgħid li l-Prim Ministru ma jistax jibqa' aktar fil-Gvern mingħajr ma jkompli jitlef l-appoġġ tal-elettorat. Sa dan it-tant fl-editorjal tiegħu il-ġurnal Il-Nazzjon kompla jiddefendi lil Richard Kakija Caruana u se jaħlu bniedem intelligenti, preċiż, biżel u eżiġenti. Waqt li akkuża lill-Parlament li għamel frame-up kontra Kakija Caruana meta ivvota favur il-mozzjoni biex dan jirriżenja minn ambaxxatur, in-Nazzjon feraħ lill-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li ma kienx kompliċi f'dan il-frame-up. In-Nazzjon sejjaħ il-vot kontra Kakija Caruana fil-Parlament bħala telenovela ta' vendetti personali misjuqa minn paranoja kollettiva.